L-Għaqda Studenti Demokristjani Maltin wetqet rebħa fuq l-Għaqda Soċjalista Pals hekk kif tard il-ġimgħa filgħaxija tħabbru r-riżultati tal-elezzjonijiet tal-Kunsill tal-Istudenti tal-Junior College. L-SDM irnexxielha teleġġi l-maġġoranza tal-kandidati tagħha Steve Zammit Lupi, Janet Gillard, Simon Forster u Kerr Drakkard jokkupaw il-karigi ta' Segretarju Ġenerali, Kaxxiera, Uffiċjal għal Relazzjonijiet Pubbliċi u Uffiċjal għal Kultura u d-Divertiment rispettivament. L-elezzjoni ta' nhar il-ġimgħa kienet waħda importanti hekk kif l-SDM kienet l-aħħar eletta fil-KSJC fl-2006 meta kien irnexxielha teleġġi l-kandidati kollha tagħha fil-Kunsill. F'din l-elezzjoni vvutaw 1971 persuna, jiġifieri aktar minn 82% tal-istudenti li attendu l-Junior College, żieda ta' 2% fuq is-sena li għaddiet. Il-Pals eleġġew 3 membri. Jidher li jekk kif tħabbar ir-riżultat membri tal-Għaqda Pals wadbu xi oġġetti fid-direzzjoni tal-membri tal-SDM tant li kellhom jintervjenu l-pulizija. Fl-Università l-istudenti wkoll investew il-fiduċja tagħhom fl-SDM wara li f'Marzu li għadda l-SDM kienet wetqet rebħa oħra fuq l-Għaqda Soċjalista Pals meta kienet tellet fil-Kunsill Studenti Universitarji l-kandidati kollha tagħha. Intant fi stqarrija l-SDM qalet li l-istudenti nhar il-ġimgħa vvutaw sabiex itemmu l-klikka li ddominat il-KSJC u esprimiet sodisfazzjon għal fatt li l-SDM irnexxielha tikkonvinċi lill-istudenti minkejja l-kampanja negattiva mmexxija mill-Pals. L-SDM qalu li l-Pals kienet żbaljata meta saħqet li kien hemm bżonn bidla fis-sistema elettorali sabiex il-Kunsill ikun rappreżentattiv. Dan hekk kif din l-elezzjoni stess ġie elett kunsill imħallat skont ir-rieda tal-istudenti. L-isqarrija komplet billi l-SDM esprimet sodisfazzjon għat-turnawtoli filwaqt li rringrazzjat lill kandidati, il-membri u l-eżekuttiv tal-SDM. Intant l-SDM awgurat li l-membri eletti kollha miż-żewġ laqdiet jaħdmu flimkien fl-interess tal-istudenti.